Stħarriġ maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea jindika li l-indiċi tal-konfidenza ekonomika f'Lulju laħaq l-ogħla livell ta' ottimiżmu għadd osservat f'pajjiżna dan ix-xahar mindu beda jsir dan l-istħarriġ fl-2002. Dan l-istħarriġ sar fost 1500 kumpanija u 1000 familja u juru wkoll li f'Malta hawn l-ogħla livell ta' ottimiżmu osservat fost il-pajjiżi taż-żona euro. Ikkumparat ma l-istess xahar fl-aħħar sena qabel il-bidla fil-gvern fl-2013, dan l-ottimizmu żdied bi 28%. L-istħarriġ jispikka fost l-operaturi fis-settur tas-servizzi f'pajjiżna li gawdu id-doppju ta' konfidenza meta mqabbel mal-medja Ewropea. Minkejja l-kampanja negattiva li qed issir biex ikun hawn l-inċertezza f'dawn l-oqsma, dawn il-kumpaniji li l-Kummissjoni Ewropea qalula eżatt l-oppost hekk kif sostnew li għandhom aspettattivi aħjar għax-xhur li ġejjin. Minkejja li diġà marru tajjeb fix-xhur li għaddew. Infatti, aktar minn 46% tal-kumpaniji qed ibassru li se jkomplu jżidu l-ħaddiema fix-xhur li ġejjin. Dan l-ottimizmu jidher ukoll fuq oqsma oħra li qed jaraw żieda fil-beħ u għalhekk ser iżidu l-impjiegi fosthom fil-qasam tal-beħ fejn maġġoranza ta' 44% tal-kumpaniji qed ibassru titjib fil-produzzjoni u għalhekk qalu li se jżidu l-ħaddiema fit-3 xhur li ġejjin. Fost il-familji il-livell ta' ottimizmu kien ukoll ferm għoli, hekk kif il-familji f'pajjiżna baqgħu fost il-ftit fl-Ewropa li qed jgħidu li l-qagħda finanzjarja tagħhom se titjieb. Infatti, maġġoranza ta' 28% jħossu li l-ekonomija se tkompli tikber u qed jistennew li l-qatt ikompli jonqos. Intant, ir-riżultati ta' dan l-istħarriġ juru kemm jeżisti sens ta' ottimizmu qawwi mingħajr preċedent fost il-familji u n-negozji f'pajjiżna. Dan jirrifletti l-fiduċja kbira li jgawdi l-programm ta' ħidma tal-Gvern minkejja in-negattività tal-Oppożizzjoni.